Ġisimna di għal-11 l-edizzjoni ta' Children Dreams, inizjattiva li hija ntiża sabiex il-ħolm tal-miliet ta' tfal li ġejjin minn familji li għandhom problemi finanzjarji jew soċjali jsiru verament realtà. Din il-kampanja nobli li tmiss il-qlub tgħin ukoll bosta tfal li jgħixu f'numru ta' djar residenzjali differenti. F'konferenza tal-aħbarijiet Remenda Grek, id-direttur tal-FSWS appellat sabiex kemm jista' jkun in-nies jagħżlu li jgħinu lil dawn it-tfal sabiex bekk ikollhom tbissima fuq wiċċhom matul dan il-miliet. Remenda Grek appellat sabiex daw kollha li jintrabtu li se joffru rigal iżommu mal-weda tagħhom. Inħeġġeġ il kulħadd biex jidħol fuq il-website tagħna www.childrendreams.org hemmhekk isib id-diversi ħolm u jkun jista' jagħżel ħolma li jixtieq u l-iktar importanti illi mbagħad jatwa u allura jwassal il-ħolm tiegħu fl-uffiċini tagħna ġewwa il-Mosta biex mbagħad minn hemmhekk il-professjonisti illi jafu jaħdmu mal-familji jkunu jistgħu iwasslu dan ir-rigal propju fi żmien il-miliet. Dawn it-tfal għandhom ħolm varju li bosta tfal ikollhom, inkluż affarijiet bażiċi li kull ġuvni jew tfajla tkun trid bħal make-up, aċċessorji, ħwejjeġ, itla f'restorant u ġugarelli. Għalkemm imbagħad hemm tfal li jixtiequ affarijiet partikolari bħal għodda tas-sajd, xi sessjoni horse riding jew inkella aktar sempliċi minn hekk. Jum tal-miliet li wieħed jibqa' jiftakar għal dejjem.